6 spazji pubbliċi oħra se jissebħu bi proġetti artistiċi li se jintażlu wara proċess kompetittiv. Il-pubbliku jista' jara diġà eżempji tagħhom f'numru tarħula Maltin li qed ikomplu jagħtu dera isbaħ lil-lokalitajiet. Permezz ta' dan il-programm diġà twettqu 11 biċċa xogħol artistika f'6 lokalitajiet differenti. Fit-tnedija tat-tieni edizzjoni tal-programm, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li kull proġett se jingħata finanzjament ta' 30,000 euro. Ħafna drabi l-ispazju jibqa' ftit imneżza. U allura qed naraw kif l-artisti jistgħu jużaw dak l-ispazju biex ikunu kreattivi u joħolqu attrazzjoni anke għal dawk li jżuruha. U allura qed nerġgħu nħorġu sejħa. Qed napprezzaw dak li sar u dak li qed jitlesta, sejħa tal-2016 u qed naraw li jkollna 6 spazji kreattivi oħrajn issa sas-sena 21. It-tnedija saret f'Maħżen fejn għaddej xogħol fuq il-proġett Dajsa tar-Riħ ta' Matthew Pandolfino li se jiġi implementat f'Baċir numru 1 f'Bormla. Għamilt riċerka ma' ħabib tiegħi Alberdelija li għadna kemm ir-riċerka x'kien jiġri d-dockyard, id-dock one, l-ajruplani li kienu jinbnew tal-injam, margamajna kollox li kienu ħloqna l-idea ta' Dajsa tar-Riħ. L-artist tkellem dwar l-għażla tal-materjal. Porten huwa li hu jsejjaħ proprja huwa weathering steel fih ċertu ammont ta' copper fih li once li jissembla sew ruħu jisaddat toħloq lega patina ta' sadit u jibqa' il-final ġifieri msaddat. Materjal li m'għandux bżonn ta' manutenzjoni wara li joħroġ l-effetti mixtieqa. Mhuwiex materjal daqshekk faċli taħdem bih, għalkemm huwa xorta l-istess ħaġa bħal ħadid, ma bħala finishing work tiżommu kollox nadif biex joħroġ l-effetti jew. Xogħol li jħalli lill-udjenzi jitpaxxew b'xogħol tal-ħadid li jistgħu jinterraġixxu miegħu. Ħatkun kanetika, ġifieri ħatkun tiċċaqlaq min nies huwa waħda mill-iktar affarijiet li tnagħmel enfasi fuqha. Fraħ kollha makkiniżmu li jinżel isfel u nies meta jdawru r-rota iduru l-iskrejn fannijiet. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-programm qed ikompli jipprovdi aktar modi kif l-artisti Maltin ikomplu jkatru u jkabru t-talent tagħhom u biex jiġi format legat kreattiv bejn ir-residenti waqt li jkompli jżid aktar għarfien dwar l-arti kontemporanja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.